Storja oħra mill-ktieb tal-professur Oliver Friġġieri Stejjer għal qabel jidlam hija Sol tal-ħamiem Sinjur. Fil-misraħ tal-belt kellna ġmielu ta' ħamiem. Meta konna żgħar irħielna niġru warajhom naqbduhom minn dembhom meta jirnexxielna u nerġgħu nħalluhom itiru minn idejna qabel ma jġorruna magħhom bl-iskossi rrabjati u qliel li kienu jagħtu biex jħarbu. Ġieli konna nibdew nodduhom 1, 2, 3, 4 u filli naslu sal-10 u filli jitlu f'xulxin iduru lawn u lin u jkollna nieqfu jew nerġgħu nibdew noddu b'qalbna kważi maqtuwa. Kull tajra kienet ħoxna u fuq tagħha u l-ilwien tagħhom kienu jimlew u jsebħu l-ambjent. L-art miżawda bihom donna kienet timxi. Xi drabi imnalla kien hemm id-gergil li kienu jagħmlu l-ħin kollu għaliex il-ħwienet siekta u x-xjuħ jitħattu bleħen mitfi u imkarkar kienu jagħtu xejra ta' niked kbir. In-nies kollha kienu jidrawhom il-ħbieb speċjali tal-misraħ, issa jnaqru minn hawn u issa jduru lil hinn, ħielsa daqs ir-riħ u ħfief ftit inqas minnu. Issa jittajru fuq xi siġra li kulħadd kien jafa l-istess minn xkunitu u issa jħufu bl-akbar kordjalità ma' riġlejn kull min kien hemm. Ma kinux jibżaw jew jitgerxu u la milluċuħ qodma u lanqas minn dawk li ġieli deru fostna għal ftit bħalla safar tal-passa. Sol tal-ħamiem, Sinjur, Sol tal-ħamiem! Kien dejjem irredden Vestru minn xkien jisbaħ sanżul ix-xemx tas-soltu. Nafu dejjem fil-misraħ kuljum sajfu xitwa bl-istess qalsijiet qadim u sidrija u xi drabi kien ixjiġlek minn dawk li jfakruk fl-antenati. Il-mustaċċi żgħar tiegħu ma kienu jaqtaw xejn mal-bqija ta' wiċċu. Żgur li qatt ma sab lil min jgħidlu b'dan, kien mitluq fil-biesu u nafu dejjem bleħja ta' jumej. Iżda n-nofs bis-sima ta' tfajjel kienet tixellu wiċċu bħal xema. Trid u ma tridx kien ikollok tieqaf tkellmu. Madankollu u mhux kliem kien irid. Sol tal-ħamiem, Sinjur! Kliemu kien l-istess għall-fqar u għall-lonja, għat-turisti u għaċ-ċittadini komuni kollha. U kulħadd kien jitfalu xi ħaġa fil-kaxxa ċkejkna li kien iżomm fuq zaqqu bidejh it-tnejn biex jilqa' fiha lotijiet tan-nies. Kaxxa mimlija sa nofsa bil-qamħ u l-qaraboċċ u x'kien ifettillu rħilu jdeffes id waħda jimla ponn u jxerdu mal-art. Il-ħamiem fidil kien jaraf minnu fih it-tisfira ħafifa tiegħu u l-ħosta li kien mistenni itektek fuq wiċċ l-art kienet tifmu kull tajra, anki l-aktar waħda ġdida. Il-ħlejjaq kollha kienu jinġabru fi ftit waqtiet għal laqa ġenerali. Min minn fuq l-ola bjut antiki fil-qrib, min minn fuq il-frija ħoxnin tas-siġar, u min nofs it-triq fejn il-ħamiem kellu konfidenza xi ftit żejda ma' traffiku u mal-liġijiet magħrufa tiegħu. Kellu konfidenza wisq aktar mill-bnedmin infushom. Ma kinux joqsu li jiġu wkoll xi żewġ safar mhux mistiedna u jitħaltu bil-wiċċ tost kollu mal-ħamiem inaqru jissiltu bla dnewwa, iżda bla ebda jett leġittimu għall-ikla Vestru. Min-naħa tiegħu Vestru qatt ma keċċa lil ħadd. Ir-raġel ma kellu l-ħadd fid-dinja ħlief lil fefu, kelb komuni, issib bħalu kemm trid, li kien trabba miegħu minn twilidu. Kulħadd kien jafhom bi ħbieb mill-akbar dejjem flimkien. U jekk fefu kien jaħsel jitbiegħed xi ftit passi minn sidu, Vestru kien jaf sewwa li mal-ewwel għajta sieħbu kellu jasal jiġri ħdejh. Int ħabib kbir tiegħi, fef, u l-ħajja tagħna ngħixuha flimkien. Jekk int ferħan, jien ferħan. Jekk jien imnikket, int bħali. Kien ireddem Vestru u huwa jħejji l-ikla ħafifa għalih u għall-kelb wara li jkun inġabar f'daru fil-għaxija. Fiż-żewġ kmajriet li kellu Vestru
Kien imitti dejħal kollox u donnu qatt ma ħass il-ħtieġa li jiżżewweġ. Il-ħajja ta' waħdu għexa minn żmien il-gwerra dinjija li fost il-vittmi tagħha ġarret ukoll il-ħutu kollha. Il-gwerra għalmitu l-ġuħ u l-faqar u kif jispelli l-kelma twila u tqila inġustizzja. Issa li żmien għadda u dera ma seta' jgerger minn xejn. In-niket kien jaf jitfnu fil-qiegħ ta' qalbu u fefu kien jifmu malli kien ħares lejh. Dejjem il-kliem tas-soltu, il-kliem twajjeb tal-ħbieb li m'għandhomx jaħbu minn xulxin u li m'għandhom lil ħadd aktar fl-univers kollu kbir kemm hu kbir.